Mill-bidu ta' dan ix-xahar l-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fil-post tax-xogħol telqet kampanja ta' informazzjoni sabiex il-ħaddiema illi jaħdmu fuq barra fis-sajf jipproteġu lil infushom mill-qilla tax-xemx. Ma' TVM News il-Kap Eżekuttiv tal-OHSA Josien Kutajjar għamlita ċara li l-ħaddiema f'periklu minħabba x-xemx ma jinkludux biss il-ħaddiema fil-kostruzzjoni iżda mistieri oħrajn fosthom l-uffiċjali tal-ordni, il-ħaddiema fil-lukandi, il-kenniesa u anki il-professjonisti mediċi il joħorġu bl-ambulanzi. Jekk mhux se tixrob biżejjed fis-sajf ħatoroq iżjed, se titlef iktar imluħa, iktar inti suġġett li tinżilek il-pressjoni, ħassok ħażin, issa immaġina tkun qed taħdem f'ximkien floli u jiġrilek dat tip ta' inċidenti. Insemmu il-melanoma, kulħadd isemmija bħalissa, ġifieri il-ħaddiem għatta sigħat twal fuq il-post tax-xogħol, m'hemm bżonn tmur ġurnata baħar is-sibt, jekk inti tkun qed tagħmel 5 ijiem fil-ġimgħa taħdem fix-xemx, ir-riskju hemm qed ikun. Mill-banda l-oħra Dr. Kutajjar qalet illi min iħaddem huwa obbligat bil-liġi li ħares il-ħaddiema mill-perikli tax-xemx billi fost oħrajn jipprovdi aċċess għall-ilma tajjeb għax-xorb fil-lantijiet tax-xogħol fuq barra u l-biż protettiv fejn meħtieġ. Appellat biex fejn possibbli li mgħallem għandu jirrevedi l-operat tax-xogħol għas-sajf. Ġifieri jekk l-operat jippermettilu li fis-sajf bħal ħaddiema tal-gvern ikun hemm ftit tibdil fir-roster, fix-shifts, biex kemm jista' jkun jevita l-eqel tax-xemx. Għandu jagħmilha. Jista' jagħmel ukoll hija li joħloq forma ta' rotation fejn il-ħaddiem jiġi espost għall-elementi ta' sħana u tax-xemx l-inqas perjodu possibbli. Ġifieri inti minflok joħroġ 3 sigħat, jekk għandek żewġ ħaddiema wieħed joħroġ siegħa u nofs, jidħol ieħor u joħroġ jkun hemm dik iċ-ċerta rotation bejniethom. Bħala parti mill-kampanja ta' informazzjoni l-OHSA tqassam fuljetti u posters b'linji gwida lir residenzi u negozji kollha fil-pajjiż.